Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Viktor Sultana. Lum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Sant'Andrea u sħabu martri, il-martri jekk maru fejn tal-Vjetnam. Kellhom eżies il-Vjetnam huwa wieħed mill-pajjiżi l-aktar li għandhom vokazzjonijiet. Araw ftit id-dem tal-martri kif konna ngħidu dejjem huwa żerrija tal-insara. Ejjew nitolbuhom anke dawn il-martri biex anke l-gżira tagħna, anke pajjiżna ikomplu jikbru il-vokazzjonijiet. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, partikolarment ta' kemm aħna ma konniex xhieda ta' twemmin tagħna. Il-kelma martri tfisser xut, tixed bħajtek dak li inti temmen. Kejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti li tajt lil Sant'Andrea u sħabu il-grazzja li jbatu għal Kristu. Ejn ukoll lilna bnedmin dajfa biex kif huma ma beżgħux imutu għalik. Hekk aħna tul ħajjitna kollha iseħħilna bħalu nistqarruk bil-qawwa kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu.
Jiena Ġwanni rajt anġlu ieħor nieżel mis-sema b'seta' kbira u l-art imtliet bid-dawl tal-glorja tiegħu u għajjad bleħen qawwi u qal: Iġġarraf Babilonja l-kbira u saret amara tad-demonji, saret ħabs tal-ispirti mniġġsin kollha, ħabs tat-tajr imniġġes u mibgħut kollu. Imbagħad wieħed anġlu ta' saħħa kbira rafa' ġebla kbira tal-mitħna u għaddaba fil-baħar u qal: Hekk b'saħħa tintrema Babilonja il-belt il-kbira u ma tinstabx iżjed. U fik ma jinstemax iżjed id-daq tal-kitarristi u l-leħen tal-annejja, tad-daqqaqa, tal-flawt u tat-trombi. Ebda mgħallem ta' ebda sena ma jinstab iżjed ġewwa fik. Fik aktar ma tinstemax il-għanja tal-mitħna, fik aktar ma jiddix id-dawl tal-mużbieħ, l-għana tal-arus u tal-arusa fik aktar ma jinstemax, għax il-merkanti tiegħek kienu l-gbarat tal-art u bis-seħer tiegħek taqarqu il-ġnus kollha. Wara dan smajt bħal leħen qawwi ta' kotra kbira fis-sema jgħidu: Alleluja! Is-salvazzjoni u l-glorja u l-qawwa ta' Alla tagħna, għax veri u ġusti huma l-ġudizzji tiegħu, għax għamel ħaq miż-żinja l-kbira dik li ħassret l-art biż-żina tagħha u tħallas minna tad-demm il-qaddejja tiegħu. U reġgħu qalu: Alleluja! Iva, id-duħan tagħha tila għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad qalli: Ikteb, ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Għajtu bil-ferħ lil-mulej nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lil-mulej, idħlu qudiemu bana ferrieħi. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Kunu għafu li Jaħwe hu Alla u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna il-poplu tiegħu u l-naċ tal-mera tiegħu. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Idħlu bana tarat il-ħajr mill-bibien tiegħu bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu, roddulu ħajr u birku ismu. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf, għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Alleluja, alleluja, alleluja. Għawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. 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 Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta mbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċti, kunu għafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajħarbu imbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-lodija u jitbedu minna dawk li jkunu ġo nofsa, ma jerġgħux lura fija dawk li jkunu fir-raba, għax dawk li jkunu l-jiem l-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Jaħasra għalihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddu, għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u l-korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-sira fost il-pagani kollha u Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx, il-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq, ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-mewġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża'
billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħab b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-lum iżjies il-Vanġelu jekk ma noqogħdux attenti hija kelma li tbeżżana, li tinkwetana. Però araw l-ewwel parti tal-Vanġelu isemmi dak kollu li qed jiġri madwarna u fi żmienna. Id-dinja hija medda bil-gwerer, bil-mart, bit-teżżiżiet, b'elf ħaġa. Imma mbagħad il-mulej Ġesu jagħlaq din il-kelma tiegħu għaliex id-dinja b'dawn l-affarijiet għax dawn jagħmlu parti miż-żmien. Imma mbagħad jgħid qawwu qalbkom, imbagħad jaraw bin il-bniedem ġej, qawwu qalbkom, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Imtela bil-kuraġġ, qawwi qalbek meta tara l-mulej ġej. Għax huwa l-mulej li jagħti s-sens lill-istorja tiegħi u tiegħek. Mhux ta' bxejn aħna dalgħodu fis-salm responsorjali qegħdin verità kbira. Ħejjin dawk li kienu mistiedna għal mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Indbaħtu li dawn huma l-istess kelmiet li kull jum f'kull quddiesa is-saċerdot jgħid lilna. Aħna l-mistiedna għall-Ewkaristija, għall-mejda, il-mulej ġej, il-mulej jiġi fostna kull jum. U kull jum qed jistennina, kull jum jistedinna. Ma forsi għandna ħafna drabi imkaxkrejn minn dak li ju tad-dinja, minn dak li kif rajna fil-Vanġelu tal-lum għad jiġi żmien li ma jibqa' xejn, ma tibqax ġebla fuq oħra. Nirrifjutaw dan l-invejt li l-mulej jagħmlilna. Ejjew nitolbu din il-grazzja biex aħna wkoll narfu fil-ħajja tagħna ta' kuljum f'dawn l-4 ijiem li għandna niggustaw u nilqgħu kull sejħa li l-mulej jagħmlilna biex permezz tagħha niltaqgħu miegħu. Il-mulej jistedinna mhux biex nobduh, imma għax irid jagħtina il-paċi ta' dawk li jiltaqgħu miegħu. Il-bniedem huwa ħieni minn kemm għandu il-Kristu f'qalbu. Tieżies inresqu it-talbiet tagħna u nitolbu l-mulej jeħlisna minn kull biża'. Nitolbuk mulej biex taħlisna minn kull biża' li jista' jkollha l-Knisja, għamel li jimqawwija mill-Ispirtu tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu mulej għal dawk li għandhom is-seta' għamel li huma jarfu li din ġiet mogħtija lilhom mhux biex jaħkmu fuq il-popli, iżda biex jaqdu u jaħdmu għal paċi fost il-popli kollha. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex mingħajr biża' aħna wkoll nkunu kapaċi nkunu xhieda bħal martri tal-Vjetnam tat-twemmin tagħna fik u l-imħabba tagħna lejk. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu birek u qaddes mulej il-familji tagħna. Għamel li jkunu għar ta' miela fejn jikbru għad ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna.
u Alla bidu u tmiem ta' kollox, enna nifmu bil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni biex naħdmu miegħek u nikkollaboraw sabiex il-bnedmin kollha jarfu l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek għalina bis-saħħa tal-vittma li se nikkonsagrawlek. Aħna winġeddu t-tifkira tal-martirju għażiż. Għamel li bis-sagrifiċċju tagħhom nitnatfu minn dnubietna u li x-xewqat tagħna jintoġbu quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Sant Andrija u sħabu ħadu l-martirju għall-isqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom huma jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tasmewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tasmewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi jirreġerad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda fid-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jient li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda, ħaruf tkun il-fejn.
Nitolbu. Ibqa' ħares fina mulej id-don li tajtna biex itqarbina li bil-grazzja tiegħek għamilna fit-tifkira tal-martri Sant'Andrija u sħabu tkun għalina ta' salvazzjoni u isliem. Bi Kristu Siedna, il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejdu tliet Ava Marijiet hekk nofruhom għal morda tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.